500 immigranti li kienu bejn Sema u Wilma wara li telqu mill-kosta Libjana ġew salvati mill-Gwardja Kostiera Taljana u ddaħlu fil-port ta' Pozzallo fi Sqallija. Tant ħabbar mis-Sindku Roberto Ammatuna illi saħaq illi lessa biex jagħti merħba lil dawn in-nies għal ħajja aħjar. Is-Sindku ta' Pozzallo spjega li jekk kif issa qed joqrob is-sajf hemm probabilità kbira li l-vjaġġi illegali fil-Baħar Mediterran se jkunu qed jiżdiedu ġmielhom u insista li għandu jkun hemm forza militari navali Ewropea sabiex issalva lil dawn il-persuni li jkunu qed iħabtuha mal-mewt. Aktar kmieni matul il-jum ta' tnejn il-laqda non-governattiva Alarm Phone appellat lill-awtoritajiet Maltin sabiex isalvaw lil dawn in-nies li kienu telqu minn Tobruk kif kienu mingħajr ikel u ilma. Fil-jiem ta' qabel l-istess Alarm Phone kienet akkużat lill-Armata li kienu qed jinjoraw it-talbiet tagħhom fil-waqt li l-NGO CI insistiet illi l-awtoritajiet Maltin kienu qed jonqsu milli jaqdu dmirijiethom f'dak li għandu x'jaqsam koordinament ta' operazzjonijiet ta' salvataġġ fl-ibħra territorjali Maltin. B'diversi immigranti jiġu salvati fost oħrajn mit-Taljani. Il-ħadd 15 ta' Mejju 58 persuna ġew salvati fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ fl-ibħra Maltin mill-Gwardja Kostiera. Dawn iddaħlu Pozzallo. Bl-NGO CI tisħaq illi dan kien it-tmiem ta' missjoni ta' salvataġġ illi matula il-Gvern Malti naqas milli jaqdi dmiru.